Wara kważi xarejn u żewġ telfiet elettorali kbar, it-tnejn wara nofsinhar il-kap nazzjonalista Adrian Delija kellu jħabbat wiċċu ma' deputati nazzjonalisti. Anke jekk il-laqgħa damet siegħa u nofs biss, il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kienet waħda taħraq li matula komplit toħroġ il-firda li hemm bejn id-deputati nazzjonalisti. Partit maqsum bi ftit deputati lejali lejn il-kap nazzjonalista Adrian Delija u numru kbir ta' deputati b'lealtà assoluta lejn l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u b'determinazzjoni sabiex ineħħu lil Delija minn kap tal-partit. Sorsi fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għalunna li l-laqgħa bdiet b'Adrian Delija jistaqsi lid-deputati nazzjonalisti min minnhom għandu ħsieb li jerġa' jikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Fl-ewwel siegħa l-Grupp Parlamentari kellu jiddiskuti l-abbozz dwar l-Avukat tal-Istat. Kien hemm deputati li raw rabja u diżappunt li liġi importanti bħal din li tiġi diskussa f'ħin pjuttost qasir qabel kellha ssir diskussjoni fil-Parlament. Adrian Delija ħabbar li ħatar lil Karl Mifsud Bonnici li attwalment huwa l-kellim tal-Oppożizzjoni għal affarijiet barranin biex jitkellem f'isem l-Oppożizzjoni dwar dan l-abbozz. Dan wassal għal reazzjoni minn Chris Sajt, il-kelliem tal-Oppożizzjoni fuq il-Kumitat tal-Gvern tal-Oppożizzjoni. Qal li jħossu weġġa ħafna mill-fatt li kien injorat u lanqas ikkonsultat dwar x'pożizzjoni għandu jieħu l-Partit Nazzjonalista fuq il-bidliet li qed jipproponi l-Gvern. Fil-fatt fil-Parlament kien Mifsud Bonnici li tkellem fit-tul u ħabbar l-Oppożizzjoni tivvota kontra. Is-sorsi tagħna fil-Grupp Parlamentari għalulna li fil-laqa kien hemm konfront direttu jaħraq b'ħafna jgħad bejn l-Europarlamentari David Casa u Segretarju Ġenerali Clyde Pooley. Casa li insapurtat għax ma tħallix kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista allega li l-partit ħadem kontrih biex ma jitlax fil-Parlament Ewropew. Allegazzjoni li kienet miċħuda b'mod partikolari minn Clyde Pooley, tant li fakru wkoll kemm der fil-kampanja u kif fuq quddiem il-kritika tal-Partit Laburista, il-kap Adrian Delija dejjem appoġġja lilu lil Roberta Mezzola. Għamet ukoll l-allegazzjoni tal-eks kandidat David Take li n-negozjant Jorgen Fenech wieħed li jagħti 50,000 euro lill-Partit Nazzjonalista jekk ma jitlax David Casa. Din l-allegazzjoni kienet miċħuda minn Adrian Delija li kien qal jekk jaf xi ħaġa għandu jmur għand il-Pulizija. Fenech ċaħat l-allegazzjoni ta' Take. Iżda dan ma kienx biżżejjed biex is-suġġett ma jqumx fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari li kienet waħda konklusiva u l-ma waslet tal-imkien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.